Il-Partit Nazzjonalista ħareġ bl-argument li l-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet ħareġ il-miżuri fl-immedjat biex jindirizza l-isfida traffiku għax kien jaf li l-għada il-Partit Nazzjonalista kien se jtella attività politika li fiha kien se jiddiskuti traffiku. Iżda mbagħad meta l-ħadd il-Partit Nazzjonalista inġabar l-ewwel barra u mbagħad ġewwa fil-Gażin Nazzjonalista l-Karkara f'waqt li sar attakk fuq il-miżura traffiku ma tellet l-ebda diskussjoni kif fil-fatt ingħad fi stqarrija uffiċjali iffirmata mix-Shadow Minister Mark Anthony Sammut. Il-fatti ilhom ċari, il-Ministru Bonnet kien ilu jikkonsulta fuq setta miżuri qabel tħabbru tant li mar anke quddiem l-imsieħba soċjali fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali fejn jagħmel preżentazzjoni bil-miżuri li kien se jħabbar. Miżuri fost oħrajn jitkellmu dwar il-fatt li pajjiżna ikollu ekonomija li taħdem 24 siegħa. F'dan ir-rigward intqal li diversi servizzi li jsiru fit-toroq mhux se jsiru fil-peak hours fl-aktar ħinijiet fejn it-toroq ikunu l-aktar ippakjati. Dawn is-servizzi jinkludu tintif ta' toroq, irranġar ta' marki u tabelli fit-toroq u landscaping. Dwar il-ġbir ta' skart qed isiru diskussjonijiet biex dan jibda jinġabar fil-għaxija. Iżda l-Partit Nazzjonalista dawn is-setta miżuri tħabbru bażla lejlit li suppost kellu u jiddiskuti traffiku li fil-fatt m'għamilx. Minflok qal il-miżuri huma short-sighted imma mbagħad Bernard Grech qal li kienu kkupjati minn tiegħu kif elenka il-Prim Ministru Robert Abela. Se nimplementaw ukoll set ta' miżuri illi jindirizzaw l-isfida ta' traffiku ġewwa pajjiżna. Rajna l-bieraħ Ministru Chris Bonnet qiegħed hawnhekk nsellimlu illi ta' direzzjoni ċara l-qudiem bis-serjetà fuq dan is-suġġett. U mbagħad dalgħodu kellna il-kap tal-Oppożizzjoni illi qalilna li skontu il-miżuri huma short-sighted qalilna nesa illi l-bieraħ qalilna li kkopjajna u ħadnilu l-miżuri tiegħu.